Dar Bjorn, proġett uniku għalik, għal Malta u għad-dinja kollha. Kun parti minn din il-ħolma. Inti tista' tkun il-proprjetarju ta' waħda mill-kmamar ġewwa Dar Bjorn. Donazzjoni ta' 10,000 euro, ismek jew il-logo tal-kumpanija tiegħek ikun jista' jiġi mnaqqax fuq wieħed mill-bibien tal-kmamar ta' Dar Bjorn. Naqqax ismek f'Dar Bjorn ġdida. Bi pleċ ta' 500 euro, ismek jiġi mniżżel ġewwa Dar Bjorn u nsemmuk fuq it-televiżjoni u l-mezzi tas-social media.